Matul ix-xahar ta' Awwissu, 85 Ukren sabu refuġju f'Malta wara li ħarbu mill-gwerra f'pajjiżhom. Dan ħareġ minn ċifri tal-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat. Minn mindu bdiet l-invażjoni Russa fl-Ukrajna fl-aħħar ta' frar li għadda, kienu 1355 l-Ukreni li nataw kemm f'pajjiżna. Minn dawn 190 ġew f'Marzu, 390 f'April, 415 f'Mejju, 190 f'Ġunju u 85 f'Lulju. Matul ix-xahar ta' Awwissu l-aktar pajjiżi fl-Unjoni Ewropea li rċivew refuġjati mill-Ukrajna kienu il-Polonja u l-Ġermanja li fit-tnejn li huma daħlu iżjed minn 60,000 refuġjat. Intant dwar il-gwerra fl-Ukrajna waqt is-summit informali tal-Kunsill Ewropew li sar fil-kapitali taċ-Ċekja Praga, il-Prim Ministru Robert Abela qal li pajjiżna se jkompli jisħaq fuq il-bżonn li l-għajnuna umanitarja tasal għand dawk l-aktar fil-bżonn.